Riċerka estensiva li saret fuq pittura li bħalissa tinsab fil-Mużew tal-Arkeoloġija fil-Belt Valletta turi li dini għaxon oriġinali tal-pittur t-Mattija Preti. Dan intqal minn uffiċjali ta' Heritage Malta fostom il-kuratur ta' Muza Sandro De Bono f'diskussjoni mal-medja lokali biex l-entità kulturali t l-pozizjoni tagħha sa mill kwist ta' ħafmeju Heritage Malta mli ta' ċara li l-kwadru li għan f-Malta u għaframment ta' pittura igbar li juri lil lil li l-Greka pelle si pittar li l-kampaspe li ma' frammenti oħra jinsabu f privata u fariċċa fl-Italja rispettivament. Iżda ġema tilu il-kritiku tal-art italjan Vittorio Sgarbi għal li t-tilu oriġinali li dik kasibita bejn Malta u għariċċa iżda għeda f-esibizjoni f, f u l-pija tal-frammenti u ma' repliċi. Sahan sitraqqa il framment mixtri għal-Malt u ta' Gregorio, hu mattija preti. Madana kollu il-professur amerikan John Spike li jinsab f'kuntat kontinu ma' Heritage Malta, li kemmil darba ra' u għanki analizza' żewġ frammenti l oħra u ddikjara li jumma preti ġenwinament. Zitjajt li l-framment li għan fil-Mużew tal-Arkeologija jaqbel perfettament mal-isint tal-frammenti l oħra u mill ewwel ċans li kollu sejżur pajizna biex i jir-reċerka l-pittura. Għaldaqstant Heritage tam għamlita ċara li studju li għamleti stess u għanki studju fi Fransa Wariccia jibqaw jikkonfermaw li fil-fat preti għaml diversi verżjonijiet ta' din l-istess pittura kif kien komuni f'dak iż-żmien. u li verżjoni xol ta' tot bħala xol oriġinali. Għal u li wieħed jifem li preti kellu assistenzi tija waqt għat li kienet pitter u għalek il-framment jissejjaħ autore bottega. Il-kuratur Sandro De Bono spiega kif l-entita franċiza li minna xtara l-framment għanda reputazzjoni friskju jek tefet oġġet mux ġenwina l-bejħ. Dan fil-waqt li riċerka li saret sissa minn Konservatori Maltin fosto menzni Spanjol, komplet t-verifika li din fil-fat ija preti. Dan huwa dibattitu akademiku fejn xejn ma jista jkun esklus. Wieħed irid jikkunsidra kollox diment li hemm riċerka tangibli li tappoġġja l-argument ta' dak li jkun għal debono.